Dranaġġ, riħat inten u ħmieġ din hija s-sitwazzjoni preżenti fl-skatepark tal-Imsida. Dan hekk kif fil-jiem li għaddew dranaġġ niżel fil-passaġġ li għaddu minnu r-residenti tal-Imsida u studenti universitarji. Frank Mejlaq, resident mis-Sidjan, tkellem ma' Net News fuq il-frustrazzjoni li għandhom residenti tal-Imsida. Dan hekk kif dan id-dranaġġ li ġej minn diversi binjiet tal-madwar is-set jispiċċa fil-passaġġ li jintuża kuljum mir-residenti. U spjegaw ukoll li din is-sitwazzjoni ta' dranaġġ li ilha għaddejja għal dawn l-aħħar snin taffettwa l-ħajja tagħhom ta' kuljum, dan għaliex ma tippermettix li jaqsmu t-triq għal ħwienet li għandhom il-bżonnijiet ta' kuljum. Biex jiena mmur fil-ħodu nixtri l-affarijiet ta' kuljum u x'daqsxejn il-Knisja jew hekk, irrid ngħaddi bil-fors mis-subway tal-skate park. Issa l-skate park occasionally u very often qed issir dil-biċċa xogħol jifladja mhux bix-xita biss, imma hemm ar minn hekk jifladja bis-sewer. U jien I have no choice, irrid ngħaddi minn dan skużi materjal, liquidu and the works. Madankollu spjega kif dan id-dranaġġ qed jagħmel ħsara fl-infrastruttura apparti r-riħat inten li qed ikun hemm. Il-ħajt kien hemm mument xi 3-4 snin ilu ma felaħx iżjed kif bħalissa jista' wieħed jara diġà krakja. Il-ħajt ċeda xemm il-ħamrija warah u ċeda għal isfel għal ġo subway. Issa it's again in action. Tista' tara il-tikħil waqa', il-ħajt qed jiċċaqlaq għax il-ħamrija wara bis-sewer materjal kollu sogi u qed jimbotta, pretty soon il-ħajt ukoll jinżel fuq xi ħadd. Ir-resident spjegalna wkoll li l-awtoritajiet jafu bis-sitwazzjoni tantu hekk li f'dawn l-aħħar ġranet ħaddiema tal-water services kienu preżenti fuq il-post iżda ma sabu l-ebda soluzzjoni. X'qed tistenna li jsir mill-awtoritajiet? Waħda li jsewu immedjatament. L-oħra, jekk jagħmlu passoltu jsibu s-sors u jwaqfu da drainage flow, tal-inqas jibatu bowser u jifflaxxjaw. Intant Mejlaq esprima d-disappunt tiegħu fl-awtoritajiet dan hekk kif din is-sitwazzjoni hi persistenti.